Merba tfal, arġajna wasalna għal sessjoni tal-qari bil-Malti minn għandi Miss Silvia u llum għandi dan il-ktib sabiex naqralkom jismu Aqta Xiex. L-ewwel ħankantaw naqa' merħba le? Merħba tfal, wasalna biex ktib naqraw ġejna hawn illum, flimkien maqurin biex nieħdu pjaċir f'dal-ħin. Mela, ktib li jismu Aqta Xiex miktub minn Sherise Zammit ħajjidilna fuq logħba vera ħelwa. Ħanaraw ftit x'tgħidilna l-ħersetta. Mela, Nina qed tilab Aqta Xiex man nannu Feliċ. X'jista' jkun il-ġugarell misterjuż tal-lum? Tajt il-pupa, l-ors, il-ballun u tajt Nina jirnexxiela taqta' x'inhu dan l-oġġett. Naraw naqra, mela din it-tifla jisimha Nina. Ejja Nina ħanilabu Aqta Xiex. Mela, Nina tħobb tilab Aqta Xiex man nannu Feliċ. Tajt x'inhu l-oġġett misterjuż tal-lum. Araw naqxejn in-nannu waqf bil-qiegħda fuq is-siġġu li jitbandar u qed jgħidilha smani sew. Nina, għax issa ngħidilek u trid issibli l-oġġett. U nannu Feliċ jgħidilha, dan tilab bih u jagħmel ħoss sabiħ. Iswed u abjad bħaż-żebra, iżda dritt, ma jiċċaqlaqx. U bħalu fis-salott hemm wieħed kbir. U sakemm in-nannu baqa' mistrieħ fuq is-siġġu li jitbandar u olla siequ l fuq, Nina telqet tiġri l fuq. Fil-kamra tagħha fejn għandha il-kaxxa tal-ġugarelli u marret fit-tex. In-nannu semma iż-żebra. Iż-żebra tfal hija bajda u għandha l-istrixxi suwed. Ejja żebra ejja naqra ħlejn ejja jara fejn ġiet iż-żebra. Tarawha issa żiemel imma żebra bajda bl-istrixxi suwed mhumiex dritti. Huma mċaqalqin hekk. Naqra hekk. Mhumiex dritti. Grazzi żebra. Mela ħanaraw fejn waslet Nina. Nina toħroġ il-pupa u tlibisha libsita bajda bit-tikek suwed. Għax in-nannu hekk qalla li kienet dik xi ħaġa hija bajda bl-iswed. Emmi l-pupa bajda bit-tikek suwed qed tiċċekċika. L-ebda ħoss ma ħareġ minn ġo l-pupa. Mela mhux hi, naraw daqsxejn mhux vera. Iżda l-pupa ma tagħmel l-ebda ħoss. Nannu qalla li għandha ħoss ħelu. Nina ssib ors taħt is-sodda. Iżda l-ors kannella. Hemm xrajta għaddejjin. Lili, ara min hawn. Inti l-or, ejwa, tejtina, inti kannella. Minti ġabet u iswed? Mela mullem hi, mhux inti. U garatu lem. Miskin l-ors. U tfittex Nina ġew il-kamra tagħha. Fejn hawn xi ħaġa bajda u sewda. Fejn? Iva, sabet il-ballun. Dak abjad u swed. Tgħid danu. Ara, Nina toħroġ il-ballun u tiħdaqtejn ta' seq. Bum, għamel il-ballun. Issa il-ballun jiċċaqla, jimbaram u jdur. Ara fejn tafatu ġo l-kurudur.
Aj, Manina, oqgħod attenta, għax il-mama xejn mi qed tieħu gost bik tilab bil-ballun ġewwa d-dar. Le, mela mhux il-ballun lanqas. U Nina toħroġ il-karozza mill-kaxxa tal-ġugarelli. Iżda fis-salott mhux karozzi kbar. Qed taħseb hu fis-salott. Hemm is-sufan, hemm l-inkwatri, il-lampa, il-linfa, hemm it-television u fin-nofs xi mejda jkun hemm u żgur ma jkunx hemm xi karozza. Qiegħda taħseb mentri li qed iżżomm il-karozza tagħha f'idejha għandha karozza ħadra. U jien ukoll għandi karozza, il-karozza tiegħi ħamra. Ara, l-erba' roti, vrum vrum. Mura di tkun ipparkjata fis-salott, Le, dik fil-garaxx nagħmluha. Le qalbi Nina mhijiex il-karozza. Forsi il-blocks. Ara, kemm għandha blocks hawn, imma daw mhux suwed u bojat, daw ikkoluriti. Għandha l-aħdar, roza, gris, oranġjo, ħafna kuluri. Le, forsi id-dinosawru, dak kbir. Imma d-dinosawru lanqas huwa iswed jew abjad. U dak kbir ħafna jifqanna s-saqaf u l-ħajt. Le, żgur ma jistax ikun. Mela liema ġugarell jista' jkun? Liema ġugarell ara x'taħseb Nina? Tgħid baqa' l-aktar ġugarelli tfittex. Naraw daqsxejn Nina issib il-pjanu ġol kaxxa tal-ġugarelli, ara ħarġet il-pjanu u ddoq 4 noti sbieħ mlitu fuq il-mejta u b'dawk is-swaba ħelwin żadet iddoq. Ding dong ding dong, ding dong ding dong dong, ding dong ding dong, ding dong ding dong dong. Kemm għandu għanja ħelwa dan il-pjanu, araw daqsxejn x'kuluru. Iswed u abjad. Huwa dritt u ma jiċċaqlaqx u għandu noti ħelwin ħafna. Noti ħelwin ħafna, iswed u abjad, ma jiċċaqlaqx. U hemm wieħed kbir fis-salott. Ara daqsxejn wiċċa. Iva, sibtu danu. Bdiet tajjat Nina u d-long telqet tiġri aħdejn in-nannu tagħha. Sibtu danu. U Nina tiġri fih dan in-nannu. Imma n-nannu jistenna lil Nina u laħqet marret għajnu bieħara. Rieqet in-nannu. Rieqet jien qed nara l-għajnejn waħda miftuħa. Imma Nina telet tiġri f'ħaġru bil-pjanu b'kollox u għanqet waħda kbira lin-nannu tagħha. Kemm inħobbok nannu feliċ u kemm nieħu pjaċir nilab miegħek xi logħba minn hawn minn hemm kultant. Tħobbu tilabuha intom tistgħu tilabuha wkoll ta' din. Issaqsu lill-mama jew il-papa jew lil ħudkom. Min tridu? Tridu ejja nilagħbu Aqta Xiex. Mela, iltqajna ma' ħafna kuluri. Il-kulur l-iswed u l-kulur l-abjad. Daw kienu il-kuluri tal-pjanu. Illum anka jien libsa l-abjad bl-iswed ara, isni l-pjanu.
Mm. Imma barra dawn il-ġiex kuluri, iltqajna ma' kuluri oħrajn. Għallejdu aħna iltqajna mal-aħdar tal-karozza u vera. U l-karozza tiegħi kienet ħamra. Kien hemm ukoll forsi xi kulur oranġjo fil-bloksu u l-isfar. U kien hemm il-blu u kien hemm il-vjola. U dal-kuluri kollha ifakrukom f'xi ħaġa lilkom, għax jiena qed ifakruni propju fil-qawsalla. Tiġi nkantaw naqra lil-qawsalla mela, Mela. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur aħmar, għandha l-kulur aħmar, ħatta-dam, ħatta-dam. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur oranġjo, għandha l-kulur oranġjo, bħall-arinġ, bħall-arinġ. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur isfar, għandha l-kulur isfar, bħax-xemx, bħax-xemx. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur aħdar, għandha l-kulur aħdar, bħal-ħaxix, bħal-ħaxix. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur blu, għandha l-kulur blu, bħal-baħar, bħal-baħar. Il-qawsalla, il-qawsalla, x'kuluri għandha, x'kuluri għandha, għandha l-kulur vjola, għandha l-kulur vjola, bħal-brunġil, bħal-brunġil. Proset, far, l-isfar, tal-ċi naħseb il-buzzi, għaxaw il-far ritiru. Mela, ejja nkantaw waħda l-ktib ukoll, Jekk oġbok dan il-ktib ċabċab idejk, jekk oġbok dan il-ktib ċabċab idejk, jekk oġbok dan il-ktib u taħseb li hu sabiħ, jekk oġbok dan il-ktib ċabċab idejk, jekk oġbok dan il-ktib sabbat saqajk, jekk oġbok dan il-ktib sabbat saqajk, jekk oġbok dan il-ktib u taħseb li hu sabiħ, jekk oġbok dan il-ktib sabbat saqajk, jekk oġbok dan il-ktib għajat hurrej, hurrej, jekk oġbok dan il-ktib għajat hurrej, hurrej, jekk oġbok dan il-ktib u taħseb li hu sabiħ, jekk oġbok dan il-ktib għajat hurrej, hurrej. Saħħat tfal narab nerġaw niltaqgħu, saħħat tfal narakom ma ndumux, saħħaw ċaw nisimgħu storja oħra, saħħaw ċaw taċ-ċans ma nitilfux. Grazzi tfal, niltaqgħu darba oħra. Bye bye.